Minn stħarriġ ippubblikat fil-jiem li għaddew mill-Union tal-Għalliema l-MUT sar magħruf li 4 minn kull 5 għalliema iħossu li ma kinux ikkonsultati b'mod serju dwar il-kurrikulum minimu nazzjonali. U dan minkejja li jridu jkunu huma li jħaddmu dan il-kurrikulu fil-klassijiet. Il-ħadd filgħodu il-mexxej Laburista Joseph Muscat tkellem dwar dan u appella lill-Gvern biex l-għadu fil-ħin jirrevedi il-kurrikulu minimu nazzjonali. Aħna nerġgħu intennu il-weda tagħna lill-għalliema illi bit taħbiberija gvern ġdid ħajkun qiegħed jaħdem id fit magħhom biex ikonna kurrikulu minimu nazzjonali realistiku u li jgħod verament għal pajjiżna. Il-kurrikulu għal Joseph Muscat jonqos milli jindirizza il-pjaga tal-illitterizmu u l-problema serja fejn 4 minn kull 10 studenti jitilqu mill-iskola ta' 16-il sena. Il-Partit Laburista jemmen li jeħtieġ li ssir bidla għaliex ma nistgħux nibqgħu naħdmu bl-għodod tal-bieraħ iżda ma nistgħux ukoll nesperimentaw bit-tfal tagħna u bil-futur ta' pajjiżna għal Joseph Muscat. Il-mexxej Laburista qal li d-diskors fuq l-edukazzjoni m'għandux jibqa' biss fuq l-infiq u l-ġebel, iżda rridu naraw x'qed nieħdu lura. N-nefqiet u l-ġebel huma importanti li konna skejjel ġodda mela le huma impenn li aħna ħankomplu. Imma rridu nispostjaw l-argument, id-diskussjoni minn kemm qed nonfqu għal x'qegħdin nieħdu għal dak li qed nonfqu. U x'qed jieħdu uliedna għal dak illi qegħdin nonfqu fl-edukazzjoni. Qal li hemm pajjiżi li minkejja li qed jonfqu inqas minna qed jiksbu r-riżultati aħjar. Joseph Muscat iddeskriva lill-għalliema bħala l-bennejja tal-futur ta' pajjiżna u rringrazzjahom tal-ħidma tagħhom mal-istudenti Maltin u Għawċin. Tkellem dwar sfidi fil-qasam tal-edukazzjoni fosthom il-bullying, id-dixxilpina, il-ħtieġa li t-tfal tagħna jkunu jafu t-tielet lingwa u x-xjenza. Il-Partit Laburista jrid li l-istudenti li qed jirnexxu ikomplu jagħmlu suċċess iżda min mhux u għandu bżonn għajnuna irid ikun mejjun biex kull tifel u tifla f'pajjiżna jirnexxi. Illum l-Europarlamentari Laburista Edward Cicluna se jifforma parti minn delegazzjoni żgħira mill-Parlament Ewropew għal-laqgħa mal-President tal-Bank Ċentrali Ewropew Mario Draghi u membri oħra tal-Kunsill tal-istess bank. Il-laqgħa se tinżamm fil-kwartieri tal-Bank fi Frankfurt il-Ġermanja. Matul din il-laqgħa delegazzjoni mill-Parlament Ewropew se tiddiskuti mal-President Draghi l-pjani tiegħu għal-ġejjieni kif ukoll dwar il-problemi fiż-żona euro u x'soluzzjonijiet qiegħed jara għalihom. Fl-istess laqgħa se jiġu ppreżentati żewġ rapporti dwar il-ħidma tal-President ta' qabel Claude Trichet u ieħor dwar proposta minn ekonomisti dwar kif il-pajjiżi Ewropej jistgħu joħorġu mill-problema tal-likwidità. Edward Cicluna li huwa l-Viċi President tal-Kumitat tal-Affarijiet Ekonomiċi u Monetarji qal li din il-laqgħa se tkun importanti għalih minħabba r-rapport li qed ifassal ma' oħrajn dwar il-Eurobonds u li jrid jiġi ppreżentat b'urġenza kmieni s-sena d-dieħla. Marco Paċ magħruf bħala l-Pinzell mill-ġdid qed jerġa' jinżamm taħt il-kustodja tal-Pulizija wara li l-bieraħ fil-qorti wieġeb mhux ħati li kien qiegħed isuq taħt l-effett ta' droga jew alkoħol u li għeddet mara u uffiċjal tal-Pulizija. Il-każ seħħ jumejn ilu bil-Pulizija arrestat lil Paċ wara li ħabat u allegatament ipprova jħebb għal mara fil-Kappara. Madwar siegħa u nofs qabel Paċ der isuq b'mod eċċessiv f'ħal Ormi. Huwa kien se jtajjar mhux biss uffiċjal tal-Pulizija iżda wkoll kru ta' One News li kienu fuq il-post fuq inċident li kien seħħ ftit tal-ħin qabel. Matul in-nofsinhar ta' filgħodu tal-ħadd 11 ta' Diċembru 2011, il-Partit Nazzjonalista għażel li jiddiskuti dak li seħħ f'pajjiżna f'Diċembru tal-1986. Għal siegħa sħiħa, id-diskussjoni ffukat biss fuq avveniment li kien seħħ f'Ħal Safi 25 sena ilu. Pietru Paolo Busuttil, illum sindku tal-lokalità, kif għamel f'ħafna okkażjonijiet oħra, jirrakkonta l-esperjenza li għadda minna dakinhar. F'mumenti tal-laqgħa kien intervistat ukoll ibn is-sindku ta' Ħal Safi. Il-Prim Ministru Lorenz Gonzi tkellem biss fl-aħħar ftit minuti tal-laqgħa. Minkejja il-laqgħa ffokat b'mod esklusiv fuq il-passat ta' pajjiżna, Lorenz Gonzi qal li l-Partit Nazzjonalista organizza din il-laqgħa biex iħares lejn illum u lejn dak li ġej.
Fħal safi Lorenz Gunzi qal li fl-aħħar 25 sena il-Partit Nazzjonalista bena mill-ġdid lil pajjiżna. Ftaħar li fl-aħħar 25 sena il-Partit Nazzjonalista bena mill-ġdid is-sistema edukattiva. Madankollu ma qal xejn dwar il-fatt li pajjiżna għandu l-akbar numru ta' żgħażagħ fl-Unjoni Ewropea kollha li ma jkomplux jistudjaw wara li jtemmu l-edukazzjoni sekondarja. Ftaħar li fl-aħħar 25 sena l-Partit Nazzjonalista bena mill-ġdid is-sistema tal-ġustizzja u l-Korp tal-Pulizija. Iżda ma refera xejn għal kritika qawwija dwar dawn iż-żewġ oqsma li saret fl-aħħar ġimgħat mid-Deputat Nazzjonalista Franco De Bono. Il-Prim Ministru ftaħar ukoll li fl-aħħar 25 sena il-Partit Nazzjonalista daħħal il-ġustizzja soċjali biex skont huwa ħadd ma jibqa' lura. Fl-ebda ħin iżda ma semma l-kontijiet tad-dawru l-ilma u l-piżijiet kbar li dawn ġabu fuq ħafna familji. Skont il-Prim Ministru Pietro Paul Busuttil huwa bniedem li kellu rwol importanti ħafna f'dik li sejjaħ bħala trasformazzjoni ta' pajjiżna fl-aħħar 25 sena. Il-President Russu Dmitry Medvedev ordna li ssir investigazzjoni wara allegazzjonijiet ta' irregolaritajiet fl-elezzjonijiet parlamentari. Dan wara li l-bieraħ f'Mosca saret l-akbar protesta mill-waqa tal-Unjoni Sovjetika. Ma 3000 ruħ rew l-adab tagħhom għall-arroganza politika tal-Prim Ministru Vladimir Putin li wara żewġ termini ta' President u wieħed bħala Prim Ministru tal-pajjiż ħabbar li se jerġa' jikkontesta għall-President.